Simon Busuttil jgħid li leakages li qed ikun hemm id-dar ċentrali huma turija ta' partit miftuħ u ma jinkwetawx. F'intervista ma' The Malta Independent, il-kap tal-Oppożizzjoni kien mistoqsi dwar tarif li qed joħroġ mill-Partit Nazzjonalista. Fost oħrajn fl-aħħar jiem żvelajna kif flaqa fid-29 ta' frar kienu maqbula 10 punti, fosthom li jiġu ngaġġati ex-membri tal-Korp tal-Pulizija u persuni fdati biex jiksbu tarif dwar Ministru u Segretarji Parlamentari, saħansitra fejn tidħol il-ħajja personali tagħhom. Żvelajna wkoll kif fil-laqgħa ntqal li se tkun adottata kampanja aggressiva fejn tissemma kontinwament il-kelma korruzzjoni u anke jekk konxi li tista' ssir ħsara lil pajjiż, il-Partit Nazzjonalista se jkompli fuqha. Iffaċċjat bil-fatt li nies tiegħu stess qed joħorġu informazzjoni minn laqgħat ristretti, Simon Busuttil għalhekk. Tispjega li qed ikun hawn leaks ta' ittri lill-impjegati, leaks ta' dokumenti tal-Partit Nazzjonalista? Da juri li ħadtom ir-rigni? Le, dan ifisser li huwa partit miftuħ, aħna ma tantx naħbu affarijiet. Busuttil ma ċaħat xejn minn dak li żvelajna u fil-waqt li biex iwieġeb lill-medja qal li leaks huma xhieda ta' partit miftuħ, One News żvela kif il-ħaddiema tal-Media.Link ingħataw disclosure agreement jiffirmaw, dokument li jġellhom iwedu segretezza totali u jekk le, ikollhom jaffaċċjaw konsegwenzi. Dokument li l-ħaddiema ġrew bih ħant il-Union ħaddiema ma' quddin, fatt ikkonfermat mill-Union infisha ma' One News.